Fl-attività politika fl-imqabba l-Prim Ministru Robert Abela tkellem dwar il-politika tal-passat li bija Bernard Grech imexxi lill-Partit Nazzjonalista. Dr. Abela fakkar li f'pandemija l-Gvern ta' sosten lil poplu u dan kompla jurih din il-ġimgħa stess permezz ta' miżura ta' 70 miljun euro. B'differenza l-Partit Nazzjonalista fi żmien kriżi ekonomika tal-bozzozz fl-istess waqt li żied il-pis tat-taxxi. Hawnhekk il-mexxej Laburista għamel distinzjoni ċara bejn il-Moviment Laburista u l-politika li huwa ankrat magħha Bernard Grech. Fakkar x'kien qal il-kap tal-Oppożizzjoni dwar l-isfida tal-enerġija li qed jaffaċċjaw diversi pajjiżi internazzjonali. Kien qal jekk il-prezz tal-enerġija jola internazzjonalment, allura ikollu jola f'Malta. Mela hemmhekk għandkom l-ewwel proposta ta' Bernard Grech se jolli il-kontijiet. Imbagħad tkellem Tonio Fenek li kompla konfermalna kemm il-Partit Nazzjonalista għadu ankrat ma' dil-politika tal-passat u tajjeb infakkarkom Tonio Fenek dak li kien qalilna li l-kontijiet għolja tad-dawl trejdu tidrawhom kien qalilna. Dr. Abela fakkar kif bejn budget u ieħor taħt amministrazzjoni nazzjonalista konna nirċievu kontijiet għoljin. Tajjeb li dejjem nibqgħu niftakru taħt amministrazzjoni immexxija mill-Partit Nazzjonalista. Bejn budget u ieħor, x'konna nirċievu? Xi kontola? Taħt dal-gvern bejn budget u ieħor tafu x'nistennew? Xi ċekk ieħor iżjed minn dak li nkunu ħabbarna diġà fil-budget. U hekk għamilna ċekk ta' 100 euro għal ħaddiema u għall-istudenti tagħna, ċekk ta' 200 euro għal pensjonanti u għal dawk bil-benefiċċji soċjali. Il-Prim Ministru sostna li l-Partit Laburista għadu fl-aqwa tiegħu u huwa mżejjen bl-enerġija u bl-idejat u wissa lil dawk li se joħorġu l-forzi biex jippruvaw ikissru l-inizjattiva ta' dan il-moviment li se jsibu partit maqut u ffukat li jagħmel il-ġid. Intant il-mexxej Laburista rrimarka li l-Oppożizzjoni tonqos li tkun konsistenti wkoll fil-kritika tagħha. Qalulna tajtu l-loqom. U mbagħad wara qalulna se tfallu l-pajjiż, mela ddeċiedu. Jo tajtu l-loqom, jew se tfallu l-pajjiż bli tajtu. U jien ngħidilhom li la tajna l-loqom u laqqas se nfallu l-pajjiż. Hawnhekk Dr. Abela sostna li l-Oppożizzjoni qatt ma tista' tifhem il-politika ta' dan il-moviment għax hemm differenza kbira bejn il-politika li jħadnu ż-żewġ partiti. Il-Prim Ministru stqar li l-Partit Laburista jemmen li l-investiment fin-negozji u l-ħaddiema huma ż-żejt tal-aqwa magna ekonomika, filwaqt li ħadd ieħor jgħid li l-investiment fin-nies huwa ir-responsabbiltà u tberbieq ta' flus.